Il-ħeġġa li wrew eluf ta' familji fis-Sitt Distrett u barra minnu ġabuni f'qagħda li kelli nirrifletti bisħieħ fuq id-deċiżjoni li kont ħadd. B'dawn il-kliem Mary Louise Colleiro Preca ħabbret li se tikkontesta mill-ġdid l-elezzjoni ġenerali li jmiss f'isem il-Partit Laburista. Qalet kif l-istqarrija tal-mexxej Laburista li l-vot tagħha fil-Parlament dwar id-divorzju kien konformi mal-linja tal-partit u tħeġġiġ ta' Joseph Muscat biex tibqa' parti mit-tim Laburista komplew qabbewha bil-pis li tirrevedi d-deċiżjoni dwar il-kandidatura elettorali tagħha. Mary Louise Colleiro Preca ringrazzjat lil eluf ta' Maltin u Għawċin li wrew appoġġ magħha u ta' tħarr lil mexxej Laburista għax qalet li bil-politika konsistenti tiegħu kompla jagħmilha gburija li hi Laburista. Spjegat kif pajjiżna mhux kulħadd fehem li dħul tad-divorzju hija kwistjoni li tmur lil mill-partiġjaniżmu. Kieku l-partiti politiċi kollha jemmnu fid-dritt tal-libertà tal-kuxjenza kif għamel il-Partit Laburista, kieku ma kienx titnissel firda f'ċerti strata tas-soċjetà. Colleiro Preca fissret kif il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jagħmel attentat fjak biex jinqeda biha biex jagħti l-iżball li jagħmel meta ma fdax lid-deputati u lill-partitarji tiegħu fir-referendum għad-dħul tad-divorzju f'Malta, kuntrarju għal dak li saħaq fuqu mill-ewwel Joseph Muscat. Qalet li din hija differenza netta oħra filwaqt li l-Partit Nazzjonalista jħaddam politika opportunista, il-Partit Laburista jistqar dak li għandu jistqar mingħajr biża'. Mary Louise Colleiro Preca li militat fil-Partit Laburista għal 36 sena temmet tgħid li fis-snin li ġejjin se tkompli taħdem b'risq il-ġustizzja soċjali u l-ġustizzja ekonomika fl-aħjar interess tal-poplu Malti u Għawċi.